Qed isir xogħol ta' modernizzar fi kliniċi fl-Isptar San Luqa li se jkun qed iwassal għal żieda fis-servizz tas-saħħa mentali lil hinn mill-Isptar Monte Carmeli. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fejn spjega kif in-nies huma konxi minn ħtieġa ta' saħħa mentali b'saħħitha u kien għalhekk li l-Gvern ara fil-bżonn ta' aktar servizzi. Aħna qegħdin naraw illi aktar ma n-nies huma konxi mill-ħtieġa ta' saħħa mentali b'saħħitha, aktar qed ikollna ħtieġa ta' servizzi fil-qasam ta' saħħa mentali. U għalhekk u parti mill-istrateġija tagħna, mill-pjan tagħna u li noħorġu kemm nistgħu servizzi ta' saħħa mentali minn ġo Monte Carmeli. Spjega kif parti mis-servizzi brabta ma' saħħa mentali se jkunu qed jingħataw fl-Isptar San Luqa fejn se jkun hemm bżonn ta' outpatients u żieda ta' servizzi mirati għaż-żgħażagħ u l-adolexxenti. Parti mill-servizzi jkunu qegħdin jingħataw ġo binja li hemm ġo St. Luke's u issa li St. Luke's qegħda lura f'idejn il-Gvern qegħdin nagħmlu l-modernizzazzjoni dawn il-kliniċi biex bekk ikollna outpatients tal-mental health ġo dil-binja ġo St. Luke's u wkoll nkunu nistgħu nżidu servizzi li noffru liż-żgħażagħ u adolexxenti li jkollhom bżonn servizzi għas-saħħa mentali tagħhom. Persuni li jħossu li huma fil-bżonn brabta ma' problemi tas-saħħa mentali jistgħu jagħmlu użu mill-helpline tal-Gvern 1579 li miftuħa 24 siegħa kuljum u tinvolvi diversi professjonisti.